L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Dbrs reġgħet ikklassifikat l-ekonomija ta' pajjiżna fil-livell A-high. B'kuntrast, mindu faqqet il-pandemija l-istess aġenzija rrevediet għal negattiv fil-klassifika ta' pajjiżi bħal Franza, l-Italja u r-Renju Unit. Minkejja li pajjiżna bħal kumplament tad-dinja għadda mill-pandemija COVID-19, l-Aġenzija illi ma tħareġ lejn wiċċ ħadd żammet l-ogħla klassifika tal-ekonomija għal Malta illi tat fi frar li għadda. Fl-osservazzjonijiet tagħhom l-esperti tal-Aġenzija qalu li l-qagħda ekonomika ta' Malta għandha xejriet stabbli anki minħabba l-andament ekonomiku u fiskali b'saħħtu li kellha fl-aħħar snin. Għalkemm l-esperti jgħidu li bl-isfidi li kull ekonomija għandha minħabba l-effetti tal-pandemija, l-ekonomija Maltija se tirpilja. Ir-rapport isemmi l-potenzjal għal tkabbir ekonomiku se jibqa' wieħed b'saħħtu u fuq it-3%. L-esperti internazzjonali ta' kreditu semmew l-għajnuniet li tal-gvern u qalu li dawn waqfu milli jintilfu l-impjiegi. Dbrs tistma' illi l-budget ta' pajjiżna se jerġa' jibda jibbilanċja mis-sena d-dieħla, anki jekk issa waqfu s-sensiela ta' surpluses minħabba li l-gvern kien jeħtieġlu jintervjeni u jwieżen u jgħin lin-negozji. Hawnhekk ir-rapport isemmi l-pakketti ta' għajnuna li tal-gvern, fosthom id-deferiment tal-ħasiet tat-taxxa, l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi lil ħaddiema illi ntlaqtu mill-imxija u jissemma wkoll l-akbar investiment infrastrutturali fl-industrija li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela fil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro. L-investiment infrastrutturali fl-industrija jammonta għal 400 miljun euro. Fl-evalwazzjoni tagħhom l-esperti tad Dbrs spjegaw kif id-dejn pubbliku mistenni jibqa' fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jimmarka wkoll li l-klassifikazzjoni eċċellenti li ngħatat issa Malta huwa anki minħabba s-saħħa finanzjarja li għandhom il-familji. Il-kriżi fil-qasam tas-saħħa minħabba l-pandemija kienet waħda minima meta mqabbla ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, sostnew l-esperti ta' din l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu ibbażata fil-Kanada. Għalhekk huma ħarsu wkoll lejn in-numru baxx ta' infezzjonijiet illi kellu pajjiżna. Hekk kif laqab sodisfazzjon l-aħħar klassifika lil pajjiżna mill-Aġenzija, il-Gvern innota wkoll li din u esperti internazzjonali oħra qalu li l-ekonomija Maltija se tbagħti anqas mill-bqija taż-żona euro. Ikkonfermaw li tkabbir f'Malta se jibqa' b'saħħtu grazzi għal miżuri tal-Gvern li ipprevjeni milli jintilfu l-impjiegi. Hawnhekk kien innotat ukoll li l-awtoritajiet f'Malta qed jimplementaw riformi li ssejħu bħala ambizzjużi fejn tidħol il-governanza li huma riflessjoni wkoll ta' indikaturi ta' governanza li stipula il-Bank Dinji. Fl-istess ħin fakru kif il-Kummissjoni Venezja stess laqgħet bosta proposti leġislattivi tal-Gvern. Fl-istqarrija tiegħu il-Gvern temmi sostni rrieda li jżid il-pass ta' riformi biex il-qagħda ekonomika u soċjali tkompli tissaħħaħ. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna wkoll laqa dan ir-rapport pożittiv ieħor dwar Malta u nnota li dan isegwi klassifika oħra li ngħatat il-pajjiżna aktar kmieni dan ix-xahar. Hawn l-Aġenzija Fitch kienet ikkonfermat il-klassifikazzjoni ta' Malta fil-livell A u stabbli. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela wkoll laqa din l-aħħar klassifikazzjoni eċċellenti għal Malta u ddeskriva dan bħala vot ieħor ta' konfidenza f'ħidmet il-Gvern.